Hello, jiena Daniel, naħdem bħala Technical Analyst u għandi fl-estate MSc in AI ma' Lejdia College. Wara 15-il sena fil-karriera tiegħi, innotajt li għalkemm kelli esperjenza estensiva, bdew deħlin nies ġodda fis-settur li kellhom iktar kwalifiki minni. U f'dak il-punt iddeċidejt li nixtieq nikseb kwalifika ġdida biex intejjeb il-pożizzjoni tiegħi. Iddeċidejt immur għall-masters għax kien jirrifletti l-livell li kont iħossni fih fil-karriera tiegħi. Kont qed inqalleb biex nara x'masters kien available fis-suq dak iż-żmien u lmaħt reklam tal-Idea College għall-Masters in AI. U minn hemmhekk bdiet l-istorja tiegħi. L-Idea College tatni dawk l-skills li kont qed infittex fl-aħħar mill-aħħar u fil-fatt l-AI tsatejt minn dak iż-żmien law sploda. Għenuni u koll ħafna biex nsib il-bilanċ bejn familja, xogħol u l-istudju u fil-fatt kien hemm ukoll support system tajjeb fejn preparawni fejn kelli bżonn bħalhekk għandek mill-writing pereżempju li ma kellix esperjenza tiegħu qabel u anki ukoll il-pagamenti li kienu flessibbli ħafna biex inlaħħaq magħhom. Dal-kors jena ħafna fil-karriera tiegħi, mhux biss fejn jidħol l-AI, imma anki bħala riċerka u kif niddokumenta l-affarijiet ħadu spinta l-qoddim u tista' tgħid li napplikahom kuljum. Issa l-estate nħoss soddisfazzjon u konfidenza kbira. Iva għandi l-skills akademiċi, imma aktar minn hekk anki l-mod ta' kif naħseb inbidel u ġi għall-aħjar kemm fuq il-post tax-xogħol u anki mod personali. Taqtax qalbek, it's never too late, u l-idea jgħinuk biex tirnexxielek żgur.